Fuq medda ta' sena l-prezz tal-proprjetà żdied bi kważi 7% meta kkumparat mal-istess perjodu matul is-sena li għaddiet, sitwazzjoni li qed toħloq piż kbir fuq dawk il-persuni li qed jippruvaw jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Dan ġie żvelat minn ċifri maħruġa mill-Eurostat fejn juru biċ-ċar li meta tqabbel il-prezz tal-proprjetà mal-ewwel kwart ta' din is-sena mal-ewwel kwart tas-sena li għaddiet, f'pajjiżna kien hemm żieda ta' 6.7%. Apparti minn hekk l-istatistika min-naħa tal-NS tinkludi ċifri brabta mal prezzijiet ta' appartamenti kif ukoll tal-mezzonets fejn f'pajjiżna l-appartamenti raw żieda ta' 6.9%, dan fil-waqt li l-mezzonets raw żieda ta' 5.3%. Din tkompli max-xejra li l-prezzijiet tal-appartamenti qed jaraw żidiet ferm aktar qawwija minn tal-mezzonets. Imbagħad fiż-żona euro iż-żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà kienet ta' 4.7% u fl-Ewropa iż-żieda kienet ta' 5.1% meta tqabbel mal-ewwel kwart ta' din is-sena mal-ewwel kwart tas-sena li għaddiet. U allura dan ifisser li pajjiżna ra żieda ferm ikbar minn dik tal-medja Ewropea, żieda ta' aktar minn 1.5% taż-żona euro. Min-naħa l-oħra il-Finlandja huwa l-unika pajjiż fl-Ewropa li wera tnaqqis fil-prezz tal-proprjetà, dan hekk kif naqas bi 2%. Imbagħad l-akbar żidiet ġew reġistrati fil-Portugal, il-Bulgarija u l-Slovakkja. Intant meta tikkumpara l-prezz tal-proprjetà tal-ewwel kwart ta' din is-sena mal-aħħar kwart tal-2025 kien hemm 4 pajjiżi li kellhom tnaqqis fil-prezz tal-proprjetà. B'dawn il-pajjiżi huma l-Belġju, il-Finlandja, Franza u l-Ungerija. Dan fil-waqt li f'Malta kien hemm żieda ta' 1.8% meta tqabbel il-prezz tal-proprjetà tal-ewwel kwart ta' din is-sena mal-aħħar kwart tal-2025.